risposta ser jiġi mwassal bl-isbaħ xewqat ta' Beauty Wisdom, il-Katalan, Game Breaker u Your Beauty Essence. Antonello bella jservilkom u jagħtikom merħba 63 episodju mis-sensiela botta u risposta. Illum ser nagħtu ħarsa lejn il-Premier League Ingliż fejn nistgħu ngħidu hekk ser ikollna naqra ta' moving panel illum għaliex għalissa ser nibdew b'Kert Mikallef partitarju ta' Bournemouth u twitch familjari magħkom is-segwaċi tagħna tal-Kamra Sportiva. Qed nirreferi għal Kert Xkembri il-YouTuber ta' Arsenal illi biex ringrazzja l-lejla ser jinaqdu magħna teħmin mistednin wara iktar il-qudiem jidħol ukoll Roberto De Brincat il-Mr. Resident Evil diri għandna programm li daqs spajda likom nħeġġukom biex għal-nissija u nofs il-ġejjin tinaqdu magħna ħalli nkun nistgħu wkoll nagħmlu ħanejdu post-mortem ta' kampjonat illi kien mill-aktar mistielet. Infakarkom ukoll li kull min jixtieq jintervjeni f'dan il-programm jista' jagħmel dan fil-sezzjoni tal-kummenti li għandna miftuħa għalikom is-segwaċi tagħna tal-Kamra Sportiva u ovvjament hemmhekk jekk forsi għandkom xi kumment x'tagħtu l xi ħadd mill-panel, forsi għandkom xi domanda l xi membru tal-panel jew għall-istess Roberto la jidħol inħeġġukom illi tagħmlu dan fuq il-sezzjoni għandna li għandna apposta. Mela, nibda billi insellem iż-żewġ kertijiet illi qegħdin magħna u biex nibdew forsi noħu around fil-qosor minn għandkom. Tal-kampjonat il-Premier League in ġenerali kif rajtu intom dan l-istaġun mill-lenti tagħkom, nitlobkom biex iżommu wkoll fil-qosor li x'għandna ħafna temi x'immissu illum Kert Xkembri tibda inti u mbagħad Kert Mikallef ikun jista' jirribatti. Salam il-kuħaton, salam lilek, grazzi għal darbohra tal-istedina tiegħek. Nixtieq nibda ngħid billi f'opinjoni tiegħi l-istaġun min-naħa tal-Arsenal kien progress u regress fl-istess ħin f'opinjoni tiegħi. Progress għalfini ta' punti li ġbarna, l-affarijiet la minna, ċertu statistika, però ovvjament mbagħad min-naħa ta' regress li tagħmel kampjonati ieħor bla tazza għall-standards tal-klabb tagħna, żgur li u kif żvolġa l-istaġun żgur li kien ħaqna nispiċċaw il-kampjonat b'xi titlu, biss però mbagħad jiddependi x'tifhem bil-kelma titlu għax jiena nkun irid tazzi maġġuri milli nerġa' ngħidu xi FA Cup oħra jew Carabao Cup kif diġà qed tal-istandards tal-klabb. Kert Mikallef? Mela, nifhimni bħala ifhimni bħala staġun kien staġun naħseb ifhimni kien ġdid bdejna tisa' telfiet naħseb coach Spanjol l-ewwel darba so in a way bdejna fuq seq ħażina. Ifhimni bħala staġun anke bħala Premier League, kien Premier League vast ħafna, kien ħafna sorpriżi, Luton, kien hemm il-deduction points tal-Everton u Nottingham Forest, Aston Villa li anke daħlu fiċ-Champions League, so naħseb plus u minus fuq u isfel. All along kien hemm kampjonat interessanti ħafna. Aħna spiċċajna bl-iktar punti fil-Premier League fl-istorja tagħna. Ġifieri naħseb kien Premier League ta' wieħed ta' min isegwih.
naħseb ħanajdu hekk. Naħseb kulħadd isu orroħ naqra għajneħ u gawda minn tal-istaġun li għadu kemm għadda ġifieri. Mela, Naħseb għadu kemm hekk ingħaqad magħna kienet magħna minn Manchester City Supporters Club. Kienet l-ewwel qed nsellimlek u grazzi l proset tat-titlu li rġajtu maħtu din is-sena u grazzi wkoll tal-lejla naqat magħna. Ukoll fatt li Kerċ Kembri mufidhom ħafna. Ħanibda mill-ewwel billi ndaħħalkom naqra f'diskussjoni bejnietkom qabel ma mbagħad nidħlu f'temi differenti. Mela, il-mod kif intrabaħ il-kampjonat dis-sena taħsbu li kien mertu ta' Manchester City jew rigal min-naħa ta' Arsenal u Liverpool għal fatt li dażaw timijiet żelqu f'ċertu logħbiet deċiżivi li mbagħad taw spunt lil Manchester City biex jirbħu il-kampjonat. Ma nafx min irid jirrispondi minnkom. Jiena fl-opinjoni tiegħi, salimlek kienet l-ewwel u proset għal darb'oħra. Fl-opinjoni tiegħi ton jiena kif qed isħabi tal-Arsenal. Da m'hemmx raġun ta' rigali u mhux rigali. Jiena s-City huma tista' tgħid l-aqwa tim li hawn fid-dinja bħalissa u biex ma ngħidlekx ta' kull żmien ma rridx nitkessaħ u ma rridx kemm se jkun nollihom. Però apparti minn hekk reġgħu werew li jekk ma tkunx perfett fil-lig Ingliż ma tgħidux għax dawk huma l-istandards li huma ssetjaw. Nemmen li pressure aħna kien hemm logħob fejn naħseb ħassejnieh rġajna. Ma nistgħux għandna tim mill-iżgħar timier ukoll fil-lig Ingliż u għal kemm dejjem kienu ħafna non konsistenti. Xorta nagħmel logħba tal-Aston Villa speċjalment. Urid li dakinhar meta żerqu l-Liverpool speċjalment għax kellhom fit-titlu magħna ħassejna pressure tagħha, żgur. Però l-liga hija f'Diċembru tlifni f'opinjoni għax kif ġat kemm il-darba qatt aċċettata li titlef mal-West Ham home u tiġi drom mal-Fulham home ukoll fil-bidu tas-staġun. Dawk huma logħob li jekk tidħu l-lig tirbħuhom. U s-City ma nistgħux ma tilfux logħba home laqqas is-sena, ġifieri daqshekk kienu perfetti. Ġifieri dak minn ħadej. Ara, fil-verità li kienet qed jiġi miġġieled bejn tliet timijiet. Bħalma żelqu l-Arsenal u Liverpool, is-City żlaqna anke fil-bidu aħna ġibna draws, pereżempju ma' Chelsea draw kellhom nofs it-tim barra ma' Tottenham. Jiġifieri kien hemm anke mal-Wolves tlifna mal Aston Villa ukoll. Jiġifieri is-City wara konna tajbin, konna konsistenti sa ċertu punt, però xorta anke tlifna xi punti. Ovvjament x'inġejna fl-aħħar donnu l-esperjenza tagħna għamlet id-differenza. X'inrajna ftit żelqiet tan-naħa ta' timijiet oħrajn donnu għollejna l-livell. Jista' jkun ukoll għenet lajna mit-Champions League. Sfortunatament lajnax li Real Madrid labu għal-penalties, jiġifieri però jista' jkun li għenet ukoll kellna xi injuries bħalma kellu kulħadd sewwa ġifieri kien hemm De Bruyne 4 xhur barra. Haaland telef xarejn, ġifieri kien hemm anki players nieqsin. Ovvjament il-Liverpool wara il-bdil kollu tal-midfield ħadd ma stennihom li ħajkunu qegħdin hemmhekk jiġġieldu tal-aħħar. L-Arsenal ministru pris illi u nemmen l-istaġun war ieħor mhux tal-li jneħħu l-aħjar players li għandhom tal-li jżidu magħhom. Ġifieri dak li Rice u players oħrajn. Nemmen l-sena d-dieħla l-Arsenal ħajkunu wieħed mill-isfidanti ewlenin għal-lig ukoll. Ċertament li naħseb l-element ta' esperjenza voldieri intom qegħdin taħsbu iktar hija kwestjoni ta' ħansejħu nuqqas ta' esperjenza bisse Arsenal dinti ġattini darba li kienu qed jiġildu għall-kampjonat. Resqu viċin iva, ma jiena naħseb li finalment forsi wkoll nagħti naqra ħarsa l-istatistika li għandi naw. Ikolli naqbel ma' Kerċ Kembri il-fatt li fil-perjodu tal-miliet
ġabu draw fil-konfront dirett ġewwa Anfield u tilfu dawk il-logħbiet kontra l-West Ham u kontra l-Fulham. U ċertu punt qed naqbel miegħek Ket, imma għandna lunga l-City ma rebħulkomx darba għax jidher li anke għalawkom il-Carabao Cup, ikkorreġunek Minister żbaljat. Fil-lig draw u telfa ġifieri. U kollox ma kollox, naħseb illi iktar dik il-famuża telfa mal Aston Villa illi weġġatkom dik id-daqqa deċiżiva Kert. Temmen taqbel kompli. Le, dik l-Aston Villa, mek nasaf ħassena l-iktar element ta' pressjoni, għax mek ġejna għita badejt. Iġdwar daj, dik ġviri, istidija, kullħat jaf li huwa tim li jippika li l-axar. Fl-opponentija bħala lot, naqsu mis-sena l-oħra, xorta, nemmen li bħala futbol nemmen li għanna konna għajardin fil-kampjonat. Bisperu għak ġajet, meta ġu għassjunu, istidija tim li ma jfallix loba. U reġa wara, il-għom 4 snin għamlu ġifiri, s-sena d-dieħla, jek jina għanitaħ ġifiri minn dal-istagġun. Kif tal-imna s-sena l-ħara, nemmen d-distra kon iktar viċin, u nemmen li ġejja s-saħħa tkun iktar taqbatejt. Ma nemmen li kapaċi namluħa. Biss biex anki wkoll insemmu il-punti punt deċiżiv illi kellkom f'dan l-istaġun li jew ħansejħulu hekk. Plejer deċiżiv Rice illi kompla jsaħħilkom nofs il-ground u kont żgur illi huwa plejer illi anki għal quddiem u anke dal-waqt ġejja l-Euro se jkun żgur pedina importanti internazzjonali. Bladda dubju, huwa kien pedina ħafna importanti, fitta mill-ewwel fis-sistema dik ir-rota number 6. Biss però Rice probabli kellu rwol li kemm fuq l-offensiv u kemm fuq id-difensiv, jiġifieri l-ammonti ta' tickets li rebaħ fil-ground u l-ammonti ta' ġuriet li għamel meta tara ċertu statistika li kellu matul l-istaġun kien wieħed mill-iktar plejer importanti fit-tim. Ġifieri jiena mill-1 miljun kien nisfihom jiena Rice, we got him off Rice kif ikkantawlu. Min-naħa l-oħra, Kenneth, ma nafx kieku jinsapporter tal-Manchester City ma kontx nkun daqshekk sodisfatt minn dal-istaġun. Ma naqbel xejn miegħek. Il-baħt tal-kampjonat, is-Super Cup u l-dinja tal-klabs. Vol il-xorts bġedu mit-tlet tazzi, ma nafx. Però ismani, wara treble ta' sena l-oħra, jekk kont tgħidli li ħan nieħdu l-lig ukoll kont ngħidlek isma' diffiċli ħafna. Kulħadd jaf li wara li tagħmel staġun bħal dak, iċ-ċansis huma li inti qed fuq ċaranet u l-isfel tista' tmur mhux il-fuq, ġifieri ma tistax titli iktar il-fuq. Ifhimni, minix sodisfatt ħafna overall. L-ewwel li ġilidna lig u t-tim wera li bl-inġeris u kollox konna qegħdin hemmhekk. L-FA Cup tlifna kif tlifna, għalkemm nemmen il-littor tagħna fl-aħħar mill-aħħar għax ma rajt ċertu grinta fit-tim. Fiċ-Champions League spiċċajna ir-Real Madrid jilagħbu letteralment tal-penaltis. Jiġifieri m'għandniex għalfejn inkunu nħossuna ħażin anzi li tirbaħ il-lig. U ovvjament għamilna biċċa xogħol li ħadd m'għamilha s'issa irbaħna l-lig 4 darbiet wara xulxin. Jiġifieri rekord ieħor dan. Għandna għalfejn inkunu ħafna sodisfatti. Jiġifieri ma narajx li għandna għalfejn inħossuna ma tistax toqgħod tirbaħ kollox kull sena. Anzi li tħu tazza
hija xi ħaġa u mbagħad terġa' lik. Naqbel miegħek kienet u kif diġà inti tajjeb m'hemmx kif morru, ġifieri L-isfel nistgħu ninżu ma tistax. Mela nsellimu wkoll lil Roberto De Brincat il-mistieda residenti illi għadu kemm taħal Mana Roberto nsellimlek l-ewwel nett. Stellem lilek Antonello, l-mistinnin li għandna llum u lil dawk kollha qed isegwuna. Mela, qegħdin fl-ewwel parti Roberto qegħdin nenfasizzaw naqra iktar fuq l-Arsenal minħabba li Kert għandu jħallina tal-waqt. U ġemel naħseb minant Renato Vella li nixtieq insellem hawnhekk. Supporter ta' Slima Wanderers li ħana minna parentesi żgħira llum ħarġet ukoll l-aħbar li bir-rebħa tal-Olympiakos fil-Conference League Slima Wanderers se jkunu qed jibdew jilagħbu mit-tieni round tal-UEFA Conference League preliminari, ovvjament nawguraw sew lilhom u sew lill-klabs Maltin l-oħra li javvanzaw kemm jistgħu fil-kompetizzjoni, parentesi magħluqa, Renato qed jgħidilna li jaqbel li Rice mexxa t-tim tajjeb ħafna hawnhekk Kert. Qiegħed jaqbel ħafna miegħek dana is-segwaċi. Roberto, forsi xi ftit kummenti fuq Arsenal u forsi għandek xi domanda x'istaqsi l-Kert. L-istaġun tagħhom. Naħseb għal darb'oħra Arsenal kienu sfortunati li ġew imċaħda milli jirbħu l-kampjonat wara stennija twila. Ġifieri jiena personalment ma nżommla mal-Manchester City u laqas mal-Arsenal, però għandi ċertu simpatija lejn timijiet bħal Arsenal li ovvjament ikunu verament qrib li jirbħu l-kampjonat u ma jirnexxilhomx. Ovvjament naħseb daw is-sentej taħt Arteta it-tim għamel progress sostanzjali wara l-era ta' Wenger naħseb batew xi ftit għamlu diversi snin fejn qataw lura mill-elit tal-futbol Ingliż, però daw l-aħħar sentej reġgħu lura għal mat-timijiet li jisfidaw għall-kampjonat, ovvjament għal kull partarju tal-Gunners hija ħasra li ma rnexxilhomx ovvjament jilħu dan it-tragward, però qudiemhom kellhom tim bħal Manchester City li ovvjament kulħadd jaf is-saħħa li għandhom u ovvjament jien nipprevedi li s-season li ġej Arsenal jippruvaw jagħmlu dik xi ħaġa żejda li forsi ma rnexxilhomx jagħmlu daw is-sentej biex sa fl-aħħar jirnexxilhom jirbħu l-kampjonat. Mela, ċertament, però jiena ħanejt l-opinjoni tiegħi. L-istaġun spiċċa Ten Hag wieħed tazza Arteta xejn. U dik xi ħaġa oħra Kert illi qed naraw dak il-kienet qed jitħaq ukoll Voldieri ma ħanħol around fuq għadi minant kulħadd anke minant Kert Mikallef kieku jissapporta tal-Arsenal tirritani naqra dik. Jiena ton l-opinjoni tiegħi jekk dawk huma l-istandards tal-klabb. Ma nex li l-iżom l-Arsenal għal-eżam tiegħu huwa klabb li tikkompeti għal-League u Champions League. Bess mhux noqgħdu neġgħu wan l-FA Cup għadna 14-il darba. Ġifieri ħanibqa' nieħu l-FA Cup. Issa we need the major trophies l-opinjoni tiegħi u kif ġiet tal-istandards tal-klabb. Hekk jisħoqna speċjalment ukoll għal ċertu flus li nfaqna. Ġifieri ma tistax nibqgħu nikkompetu għall-votazzjoni. Mela, Kenneth, rajtek titħaq l-ewwel meta bdejtek l-statement. U permetti tħan nitkellmu żjed tard Voldieri. Le għax tiskanta li l-futbol qed jinsa mill-ewwel minn ġie t-tieni t-tielet u hekk. Donnu inti għandek tazza waħda jista' jirbaħa tim wieħed. Imma fl-opinjoni tiegħi l-Arsenal kellhom staġun ferm aħjar mill-United għax iġġieldu għall-ik sal-aħħar fiċ-Champions League waslu sal-quarter final. Il-United ovvjament kien qisu ġej kollox ħażin biex ngħidu l-ġewet minn post l-pożizzjoni tal-aħħar snin. Però rnexxielhom qalgħu il-Liverpool kif qalawhom fl-FA Cup, qalgħu il-Coventry kif qalawhom u ovvjament magħna kellhom jirfu sa ċertu punt għalkemm bħala possess u chances forsi kellna ftit iktar, però overall il-performance kienet batuta ħafna. Ovvjament wieħed jista' jgħid li l-United kellhom staġun aħjar mill-Arsenal għax ħadu tazza.
Ovvjament, wieħed għax jinsa t-tieni post u t-tielet u kemm tkun qed tiġġieled u tagħmel dawk ix-xhur kollha jagħt hemmhekk. Donnu isu wieħed jikkalkula kif taqbad tajt l-aħjar staġun kemm għandek tazzivek. Li kun dan daqasija fer laqqas u ġifieri mhux ġusta li inti wieħed jirraġuna hekk. U ħanżib ċara miegħek kienet li kieku għadu FA Cup sewa kif għadu u ġew top 4 ngħidlek iwa ta' ngħidlek kellu x'inhu da. Imma li tiġid minn post u FA Cup u tgħid li kellek żgħira minnha. Naqbel naqma kerzja. Mela, kert mikallef rajtek naqra kwid. Ħalli qabel xi nafx qed iżid xi ħaġa ma li qed niddiskutu bħalissa fuq Arsenal. Ma tagħmilx sens illi tim illi għandu dawk l-ispejjeż kollha. Sewwa, jiġi minn post, m'għandek l-ebda skuża, m'għandek ebda. U United se tkellmu żjed tard però. Sewwa, tikkumparaħ ma' tim li kompeta kważi għat-tazzi kollha. Da din ngħidu li Cup u l-FA Cup daw it-timijiet jibdew bir-reserves jilagħbu bil-players li ma tantx jilagħbu fil-league. Mbagħad xejn jaslu għas-semi-final mbagħad jibdew jilagħbu l-first team għax la tkun jagħtem mbagħad tirbaħ. Sewwa, mhumiex timijiet bħalna bħal Wolves li jippruvaw jagħmlu minn kollox biex forsi jitalgħu ġo xi final u jekk tiġihom tajba, jekk jiġihom opponent forsi bħal City kellhom naqra birra żejda f'moħħhom wara l-Premier. Ikollok ċans forsi anke taħsadhom. Ifhimni, ma tistax League Cup, FA Cup tikkompara ma' League jew Champions League. Da fl-aħħar mill-aħħar il-United ħajspiċċaw jilagħbu fl-Ewropa s-sena d-dieħla, ma naħsibx li players bħal Bruno Fernandes, eċetera, eċetera, eċetera jistgħu jilagħbu fl-Ewropa League meta timijiet bħal Aston Villa spiċċaw fiċ-Champions. Ġifieri, ma naħsibx li assu huwa komparabbli. Ġifieri. Mela, naħseb li għalissa nistgħu nifhmu wkoll għall-ewwel waqfa ta' riklami. Kerċ Kembri, nirringrazzjak tal-li ħalt magħna l din l-ewwel nofsija ma nafx għandek xi messaġġ finali qabel ma tagħlaq. Grazzi Don, ħarsalina, ġatlek. Edu ħarsu l-qoddim issa u nifokaw fuq il-staġun li ġej. Ovvjament il-jum fant jerġa' jibda xorta. Tajjeb ħafna. Mela, grazzi wkoll lil Kerċ Kembri tal-messaġġ tiegħu ibqgħu magħna għaliex fit-tieni parti tal-programm se nkomplu niddiskutu l-Premier League ma' Roberto, ma' Kert Mikallef u ma' Kenneth forsi jidħlu mistennin oħra. Issa naraw. Ibqgħu magħna 3 minuti riklami u nerġgħu niġu lura. Thank you. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' żburija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok missierek jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik.
Wasal iż-żmien mistenni minn ħafna dilettanti tal-futbol, iż-żmien li naqdu l-album tal-kampjonati Ewropej UEFA Euro 2024 se jkollna fil-Ġermanja fis-sajf li ġej. Game Breaker se jkollu disponibbli sew l-album kif ukoll il-pakketti tar-ritratti fil-ġranet li ġejjin. Għalhekk żuru l-istabbiliment tagħhom f'Birkirkara għal iżjed informazzjoni u ibdew waħsbu għal kollezzjoni ġdida, il-kollezzjoni ta' UEFA Euro 2024. Game Breaker, l-aqwa l-lob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Merba lura t-tini parti tal-programm Botta u Risposta fejn issa fl-kien ma' Kenneth Karwana u ma' Kert Xkempri u kol mistida residenti Roberto De Brincat ser nkomplu niddiskutu il-Premier League. Fakarkom u koll edin live għadda stant minn irrit jgħid tijaw fuq dak kollu edin diskutu l-lejla. Il-section tal-kommenti tinsab disponibli. Roberto, forsi t-tina naqra kelmtej fuq x'dernek mill-Premier League kif joġbok? Iva, mela le, biex inkompli ftit ma dak li għalu sħabi fuq ovvjament l-andament ta' Manchester United jekk kellhomx staġun aħjar minn Arsenal għax rebħu l-FA Cup jiena ma nemmix li għax tirbaħ tazza. Tiddeċidi kif ikollok staġun pożittiv jew le, jiġifieri biex nagħti eżempju, il-ġimgħa l-oħra Atalanta rebħu l-Europa League. U dak kien l-ewwel trofew li rebħu, l-ewwel trofew maġġu, però fl-aħħar snin kulħadd jaf kemm Atalanta kienet ikollhom staġun wara l-ieħor pożittiv, jiġifieri jiena fl-opinjoni tiegħi kieku jien supporter ta' Manchester United nħossni żappuntat bil-livell ta' skwadra li hemm bl-akkwisti u flus li jonfqu u jispiċċaw f'dik il-pożizzjoni fil-kampjonat u kif qal sieħ Bikert mlaqqas biss jikkwalifikaw għaċ-Champions League. Ġifieri pereżempju diżappunt ieħor jew aktar minn diżappunti yani fl-opinjoni tiegħi kienu Tottenham u Chelsea. Tottenham speċjalment wara l-bidu tajjeb li kellu, Eżatt, jiġifieri Tottenham ovvjament dal-aħħar kellhom ħafna bidliet fil-coaches. Dal-coach Awstraljan ħafna penġuh li ħajoħloq xi rivoluzzjoni fil-futbol anke tara ċertu videos fuq YouTube hekk jiddeskrivuh bħala coach rivoluzzjonarju. Però naħseb qatt fadallu biex ikun ta' ċertu kalibru, ovvjament biex jħandilja l-pressure li joffri l-Premier League. Chelsea baqgħu għaddejjin bl-andament li kellhom fis-snin ta' qabel, jonfqu bla doċċ u ovvjament ir-riżultati fl-aħħar bdew jirrankaw fil-bidu kellhom ukoll bidu diżastruż. Fi dawn huma kollha timijiet li fl-opinjoni tiegħi juru wkoll kemm mhux bil-fors għax ikollok transfer budget enormi ifisser li ħatarma tim biex tikseb suċċess. Jiġifieri naħseb li Chelsea huma każ tipiku ta' tim li jixtri balla players bla doċ niftakru fis-suq ta' Jannar tas-sena l-oħra meta xtraw ma nafx kemm il-miljun nefqu, ovvjament it-tim ma bedix jiġġelja flimkien għax ovvjament irid iż-żmien biex it-tim jintegra ruħu u ovvjament ir-riżultati ma bdewx ġejjin. Fattur ieħor li naħseb kien importanti wkoll f'daw id-diżappunti ħansejħulhom hekk kienet l-inkonsistenza min-naħa ta' managers bħal Ten Hag u Pochettino li jsibu il-bilanċ
ideali fil-formazzjoni tagħhom. Tara pereżempju l-Manchester United, nazzarda ngħid kważi kull ġimgħa tinbidel il-formazzjoni u players daqqa jilagħbu f'pożizzjoni mod, il-logħba ta' wara tellha jilagħbu pożizzjoni differenti u dik turi wkoll ċertu paniku u min-naħa tal-manager. Ġifieri pereżempju ma stajt qatt nifhem kif nagħtu mod jilgħab Eriksen bħala holding midfielder. Meta Eriksen huwa aktar tip ta' playmaker jew midfielder avvanzat pereżempju, ta' kien mal-Inter qabel ġeralu li ġeralu fil-Euro. Kull inti taf Antonello għax ovvjament supporter tal-Inter taf kemm Eriksen kien plejer tajjeb. Le, kien strumentali jew fir-rebta dak il-19 il-kampjonat. Eżatt, ġifieri ċertu deċiżjonijiet min-naħa ta' managers, issa ovvjament nitkellmu managers li huma top level, huma l-elit tal-futbol, ma jiftemux. Ġifieri u naħseb li kieku Manchester United ma kellhomx McTominay, naħseb kien ikollhom problemi akbar għax dal-plejer li huwa ħafna underrated salvhom f'ħafna lobiet. U Chelsea min-naħa l-oħra għal-bidu Pochettino beda jilgħab bil-back 3 u mbagħad qisu x'inqaleb bil-43 it-tim sab il-bilanċ u r-ranġa. Forsi diżappunt ieħor ukoll huwa Newcastle li ovvjament nafu bis-sidin li għandhom li ovvjament jonfqu għalkemm forsi mhux fil-livell ta' klabs oħra, però Ma naqbilx miegħek niddiżappunt għaliex le, xorta ma sifrux. Ħadulu bil-post United fl-affar. Skużawni. Eżatt, ġifieri ovvjament kellna sorpriża pożittiva bħal Aston Villa li forsi m'għandhomx il-budget li għandhom it-timijiet li semmejt aktar qabel, però kellhom il-konsistenza, ovvjament għandhom coach li għandu l-esperjenza u kwalifikaw għaċ-Champions League. Ġifieri jiena pereżempju anke l-Brighton pereżempju, il-Brighton wara l-istaġun pożittiv li kellhom l-ewwel wieħed ma' De Zerbi. Ovvjament bijaw il-players biex ngħid kollox, però ishom issa saru tim ta' nofs il-klassifika l-aqwa li ma jkunux fil-żona tar-relegazzjoni li jżommu posthom mal-elit tal-futbol u daqshekk. Ġifieri naħseb tim li jkwalifika l-Ewropa irid jagħmel ħiltu biex is-sena ta' wara jerġa' jsib postu fl-Ewropa, mhux jikkwalifika biss, mhux jżomm postu biss fil-ogħla diviżjoni. Però kollox ma kollox naħseb li l-kampjonat Ingliż huwa l-isbaħ kampjonat fid-dinja. Ġifieri dik huwa fatt. Huwa kampjonat bilanċjat ħafna. Kull rispett ġifieri li kienet nittama li l-dominju ta' Manchester City xi darba jieqaf. Ovvjament huwa tajjeb, huwa healthy għall-futbol ukoll li mhux dejjem l-istess tim jirbaħ. Meta jiena supporter tal-Juventus, meta l-Juventus għamlu 9 snin jirbħu l-kampjonat, kont iddejjaq tal-la nżomm mal-Juventus, għax ma jkunx hemm storja. U naħseb huwa tajjeb li ikun hemm bilanċ. Ovvjament hemm stennija issa ħanaraw x'akkwisti ħajsiru, ovvjament stennija pereżempju min-naħa tal-Liverpool biex naraw il-dopo Klopp x'ħajjiġri. Però kollox ma kollox naħseb il-kampjonat Ingliż jibqa' jżomm postu bħala l-isbaħ wieħed fid-dinja. Mela, Kert kienet għandkom xi tweġiba għal Roberto? Kert. Fimni, trid tara l-istorja kollha. Tkellem fuq Brighton, meta din ngħidu madwar 40-50 injury għal Brighton huma ħafna wisq. Meta da għandek president li jew għandu iż-żgħar li trid minn raw material tipprova toħloq il-plejer u kbar bħal Milner Lallana li naħseb their best are Isfarov u jistgħu jgħinu lit-tim ikomplu mixin imma meta jkollok Mitoma u tlieta erba' oħra miegħu illi r-riżultati mhux ħajjiġu. Meta labna kontrihom nirringrazzjaw Lalla li sibnihom 3 kwarta tat-tim barra stajna nimponu l-logħba tagħna. Issa naħseb bil-full team il-Brighton. Hemm l-Aston Villa kulħadd jaf il-listana l-oħra minn wara Gerrard sabhom 17 il-post Emery għamel xogħol mhux eċċezzjonali naħseb wieħed mill-mirakli ta' wara l-2000.
Newcastle għarrajt bil-fair play ma tantx jistgħu jinfqu kif jixtiequ, imma dejjem ħajkunu powerful team. West Ham li dis-sena plus u minus, imma kif għad fil-bidu naħseb Luton li jiddispeċini ħafna minn qalbi li waqgħu għax baqgħu sal-aħħar jagħmlu futbol sabiħ anke rebħu t-timijiet li David kontra Golija, imma sfortunatament at the end of the road fil-fatt konfermaw anke l-coach għax naħseb ħaqqu li fuq li jagħmel dan ngħidu li ġew mill-liktu ġifieri. So le bħala staġun kważi anke kompleti maċ-Champions League, il-Premier League ġifieri. Sib lob fil-Champions League unu raqda ta' vera. Ġifieri biex jitiġi Luton u tirbaħlek ma' tim kbir. Ma ssibha mkien fl-ebda lik, ġifieri. Janit, ħanaqbad naqra spunt mill-laqgħa l-kert. Il-fatt li 3 timijiet li telgħu ġew relegati 3 li huma. U ironikament, wieħed minn dawn il-coaches isib postu ma' Bayern Munich, qed nirreferu għall-company illi bil-relegazzjoni ta' Burnley issa sab postu fuq mill-aqwa bankini tal-Ingilterra. A propostu qabel ma daħħal il-Kenneth, Roberto, bħala coach, x'dejlek minn din l-aħbar? Jiena xettiku ħafna, ġifieri ifhimni għal-coach huwa xi ħaġa sabiħa li klabb bħal-Bayern Munich jiġi għalik u kieku jiena kont flok company ovvjament intir mhux immur ġifieri, però naħseb Bayern Munich aġixxew paniku fis-sens approachew ħafna coaches rinomati rrifjutaw li jmorru hemmhekk ma nafux għalfejn, però naħseb hemm raġuni jew raġunijiet differenti għalfejn. U ovvjament iddeċidew li jilagħbu din imħatra fuq company li kull rispett ġifieri kien plejer eċċezzjonali. Però ovvjament għadu fil-fażi infantili bħala manager. U li inti minn klabb bħal Burnley tispiċċa tmexxi klabb bħal Bayern Munich li ovvjament għandek riżorsi bla limitu. Għandek skwadra formidabbli. Mhix xi ħaġa faċli. Jiena dejjem kont nemmen li tara ċirrid nitilgħu tarġa' x'hekk nipprova nitilgħu f'daqqa nispiċċa noħodha l-wiċċi. U naħseb li company għaġġel ftit d-deċiżjoni ma x'da ma tgħidx sejjer ma' klabb forsi li għandu storja però għaddej minn fażi fejn jibni mill-bidu. Da saħ jisib skwadra lesta, skwadra kollha plejers ta' fama internazzjonali, forsi jagħmel xi ġirtok kien emmulaw biex jkunu għamlu xi akkwisti, però naħseb jiena għalkemm Bayern Leverkusen iddominaw il-Bundesliga, naħseb xorta on paper il-Bayern Munich xorta jkun ma' skwadra ħafna ħjar minnha. Ġifieri ma nafx kemm hija. Ovvjament hija gamble. Ġifieri da meta pereżempju Real Madrid ħattru l-Zidane qatt ma kien ikkoach f'dak il-livell u spiċċa rebaħ 3 Champions Leagues infila. Ġifieri Xabi Alonso l-istess, ġifieri qatt ma kien ikkoach top level u spiċċa ħoloq xi ħaġa li ovvjament ħadd ma kien joħlom dwarha, ġifieri dawn l-affarijiet jiġru. Però ovvjament żmien tina parej. Mela, biex imorru lura l-konsensassi, Kenneth, il-fatt li 3 timijiet li telgħu ġew relegati jagħmel il-Premier League iktar diffiċli jew bħalma qal Kert ikompli jsaħħaħ l-argument li l-Premier League huwa l-isbaħ fid-dinja. Il-Premier League huwa l-isbaħ kampjonat fid-dinja. Li huwa l-isbaħ anke bħala logħob u bħala riżultati naħseb illi naqbel 100% ġifieri l-logħob tal-aħt telgħu nieżel ġifieri naħseb m'hemmx dubju. Anke t-timijiet dawn li jkunu telgħin xorta nħoss li hemm gap bejn Championship u l-Premier League. Li waqgħu il-3 timijiet li telgħu ifisser illi sabuha diffiċli biex illaħqu anke ma' dawk li huma l-isfel fil-klassifika. Jiena prevedejt illi bħal Wolves jaqgħu din is-sena, però ġabu dan il-coach li kien mal-Bournemouth qabel
U kien punt pożittiv ukoll. Il-Wolves ħadd kellek il-Bournemouth. Jiġifieri b'xi mod dawk it-timijiet li qishom stabbiliti fil-Premier donhom jissaħħu kull sena, jkollhom l-esperjenza, u dawk it-timijiet li qegħdin jitilgħu anke din is-sena b'kull rispett lejn Leicester, pereżempju Leicester telgħu u spiċċaw mingħajr il-coach. Mela dak ħerġa' jibdew minn ġdid. Għandek Southampton. Għandek Ipswich ilhom ma jitilgħu 22 sena, ġifieri insiba diffiċli ħafna biex jikkompetu għax anke jekk tibdel it-tim jew tixtri ħafna players, sakemm dawn jingħaqdu ma' xulxin. Ilħaq isir Diċembru Jannar u tkun tlift balla punt importanti, ġifieri mbagħad biex terġa' tirkuprhom mhux daqshekk faċli. Rigward ta' Kompany Tajjeb ngħidu inni dawn kienu relegati minkejja illi kellek l-Everton illi kellhom Naslu għamil punti. U Nottingham Forest ukoll. Ġifieri differenza tidher u tinħass. Rigward ta' Kompany fimni jista' jkun illi forsi tala ħafna skaluni malajr. Però naħseb li raw il-Bayern fih huwa li avolja l-Bayern li kienu qegħdin jiġġieldu li jaqgħu, xorta ddeċieda li jilgħab dak il-futbol offensiv, jiġifieri tista' tgħidlu naif illi inti iżda tara l-vapuriera u tibqa' twebbes rasek. Imma hu dejjem isu ġġieled għall-istil ta' futbol li jrid jilgħab. Allura forsi l-Bayern jista' jkun ukoll li ħafna coaches għalulhom le daru għal xi ħadd li huwa żgħir u ħadu ċans bih ukoll. Eżattament. Mela, ħanqgħu fuq dik iż-żona tal-klassifika. Kert, Bournemouth ġejtu 12 darba riżultati ieħor pożittiv għalkemm mhux l-ogħla riżultat illi ġibtu fl-istorja tagħkom dak kien id-9 post tal-istaġun 16-17. Kien staġun ukoll fejn rajna riżultati prestiġjużi fosthom double fuq l-istess Manchester United li ħanitkellmu fuq fit-tielet parti tal-programm. Draw kontra Chelsea qiegħed nara hawnhekk ukoll diversi riżultati utli kontra timijiet tista' tgħidlek tamparkom. Ikomplu l-progressi nistgħu ngħidu hekk kent ġewwa din kort. Mela, illum il-ġurnata il-futbol modern jekk ma tkunx organizzat. Free fall. Free fall mhux tinżel ta' free fall. Nsibru hekk fil-League One. Issa, sfortunatament, għamilna perjodu fejn anke President ma tantx kienet jgħin. Bidel il-President ġdid Amerikan, mhux tal-li li investi fil-klabb. F'Jannar ħajkolna training complex daqs l-ikbar clubs fl-Ingilterra. Within 2 years ħajibda anke stadium ġdid ta' madwar 20,000 bejn 18-20,000. Ma nħarsux lejn it-timiet ikbar aħna x'ismu il-support bejn 50,000 ġifieri not worth it xi 60,000 ground. Ġifieri pass mis-supporters qegħdin on board, l-affarijiet l-ispejs qegħdin jikbru, season ticket tikber, tiżdied €700 minn 400-500 li kien qabel. Issa, fuq il-progress fuq il-pitch. Kellna Gary O'Neill, 3/4 tas-supporters ma ridux għax kienet jilgħab lob wis pragmatiku wis defensiv, moħħu iktar biex ma naqlax il-gol milli biex nagħmlu. Morna għal coach Spanjol li moħħu fuq it-transazzjoni. Transazzjoni hija dik is-sekonda x'fin titlef jew takwista l-ballu. Għandi l-istatistika hawnhekk. Mela, komparat ma' staġun li għadda, l-istaġun li għadda bejna Parker, senza offesa ma fil-level tal-Premier konna bi coach. Disa bxejn ma' Liverpool ġieħalla. Sorry. Mela,
Mela, hemm 11 rebħa, dis-sena 13. 9 draws, is-sena l-oħra kellna 6. 48 points li ktar darba ġibna punti fl-istorja tal-Premier League, vera ġejna 12 post. Imma hemm 46 kien se żbal. Taħt qedijaw. Mela, skurjajna naqra iktar minn 20 gol. Naqra inqas minn 20 gol mis-sena l-wara. Lajna 4 biss. Inqas dik hija inkwetanti hemmhekk. Fimni kol Spanjol offensiv fuq wara ħajqa naqra żgħira. Imma dik is-67 goals f'38 games. Jisu żewġ goals bejn żewġ goals kull-logħba. Hemmhekk fejn irridu nimprovjaw. Sfortunatament, ovvjament, plejers bħal Zabarni, Senesi, plejers bħal Kerkes, Solanki, qegħdin jissemmew anke ma' timijiet ikbar minnha. Jekk jitilqu progress is-sena d-dieħla rridu naħdmu għalih. Well done, da kollu għax ħadmu fil-pitch, ħadmu l-coaches, eccetera, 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 ġifieri, ara taħseb. U ovvjament bħala supporter ħadew pjaċir la tar l-affarijiet mixin quddiem. Imma ovvjament dawk huma roadblocks għala jiġu clubs paga doppja, plejer mhux ovvja li ħajrok idu. Issa naraw, ifhimni, ovvjament li huwa jien għalija personalment iċċewwixna mal-Leicester fit-tazza, stajna hemmhekk ngħaddu faċilment le ma meta huma kienu. Kien se żball l-FA Cup jista' jkun FA Cup. Jista' jkun l-FA Cup Carabao ma' Chelsea jew bil-kontra. L-FA Cup infatti kienet. Ma' Chelsea kien se żball rajna. Carabao lajtu ma' Liverpool. Ma' Liverpool. Ifhimni, ma kienx staġun ħażin. Ma tistax tgħid. Is-sena l-oħra għamel il-mirakli tiegħu Gary O'Neill imma sfortunatament meta tliet kwarti tal-fens qas biss qed inkantaw li qasamlulek ċent. Xi ħaġa kien hemm. Mal-Wolves il-plejers fissati, anke aħna il-plejers kienu xxukkati meta keċċewh. U kulħadd tal fil-bidu tal-istaġun li l-bor meta mnuħħażin, eċetera, eċetera, eċetera. Ifhimni, spiċċajna qabel il-Wolves. Għandhom rebħa u għandna rebħa. Ġifieri Spiċċajtu punti daqs il-Brighton ta' De Zerbi li kien tantajjat. Ma bl-injuries naħseb il-Brighton ma rajni xi 100% tagħhom. Trid tattihom tagħhom. Issa jekk hux tort il-coach u training għax forsi eċċessiv, dak imbagħad huma jarawh fil-fimni qed jissemma li jitlaq. Ġifieri De Zerbi, ġifieri ma tantx jattajjeb mal-President. So xi ħaġa tidħol fil-kuntest tagħhom, issa aħna din nitkellmu dejjem minn barra li naraw aħna mill-pitch u forsi xi media li jitkellmu. Ifhimni, futur jidher sabiħ minn tagħna. Jidher eċitanti, hopefully pass pass ifhimni ħadulna żewġ persuni importanti fl-Scouts Department, Mark Hughes, għalli ħaren sejx ismu, ħaduhom il-Liverpool. Ġibna lil Pintos, ta' ex-Roma. Ifhimni, ħadem ħafna tajjeb Porto, mar Roma kellu naqra kif xejdulhom daw il-bumps fit-toroq. Issa naraw, l-istess ħajkun parti ħajħuħsib il-Football Department, ġifieri hemmhekk ħajkun fl-istess departiment li kellu. Ifhimni, Solanki ġuġadin jissemmew li jista' jkun hemm xejn konfermat tajjeb. Imma ġuġadin jaraw lejn Tammy Abraham, Pinto, ma anke Awar, midfielder, ma tantx kellu xi staġun tajjeb imma ovvjament Pinto għandu ċertu konnessi. Naħseb daqt nagħmlu xi ġemellix ma' Roma u l-mara ma tantx ħadd pjaċir. Imma dejjem warajk.
fil-ħażin u fit-tajjeb. Ġifieri, ifhimni, pass pass, l-affarijiet jidhru li mixin quddiem u mixin bis-sens. Il-President tagħna qed jagħmel xibka bħal City, issa anke għandu kemm ħaloq tim fin-New Zealand u ħajx viċin ħafna li nixtru goalkeeper ta' 20 sena minn hemm għal bejtu bejn 800 għal 2 million. Ġifieri xtrajna lil Dango Ouattara minn Franza għandu stake ta' 30% minn ġo fih kien qed jipprova għal ħibs mhux ta' Malta ta' Scotland jalla jiġu Malta. Imma ma tantx ħadmet, ġifieri qed joħloq ċertu xibka fil-futbol bis-sens, tidher bis-sens. Is-supporters kollha kuntenti, ġifieri m'għandix għala ma nirkibx fuq dan il-vapur li jidher miex il-qudiem. Nispera ma jkun hemm l-ebda iceberg qudiemna. Kert, u bdejna l-allegazzjoni waqt l-waqfa oħra ta' reklami kif nitlu lura wara ta' 3 minuti kan nkomplu niftħula fuq Manchester United u kol ngħidu kemm tej fuq il-Liverpool qabel ma mbagħad nagħlqu il-programm. 3 minuti oħra u nerġgħu niġu lura. Ibqgħu magħna. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sburija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, il-ristorant għalik. Wasal iż-żmien mistenni minn ħafna dilettanti tal-futbol, iż-żmien li naqdu l-album tal-kampjonati Ewropej UEFA Euro 2024 se jkollna fil-Ġermanja fis-sajf li ġej. Game Breaker se jkollu disponibbli sew l-album kif ukoll il-pakketti tar-ritratti fil-ġranet li ġejjin. Għalhekk żuru l-istabbiliment tagħhom f'Breaker għal iżjed informazzjoni u ibdew waħsbu għal kollezzjoni ġdida, il-kollezzjoni ta' UEFA Euro 2024. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Naħbar ura t-tielet u l-aħħar parti tal-programm Botta u Risposta fejn il-lejla qegħdin nitkellmu fuq il-Premier League 2023-24 flimkien mal-mistieden residenti Roberto De Brincat u il-partitarji ta' Manchester City Kenneth Caruana, rappreżentant ukoll tas-supporters club lokali, u partitarju ta' Bournemouth
Kert xkembri nħaġġukom biex ukoll min irid jinteraġixxi magħna waqt il-programm jidħol live fid-diskussjoni tal-kummenti u wkoll jiktbilna dak li għandu xi jgħid. Mela, niftħula naqra issa fuq Liverpool u Manchester United naħseb l-aħjar l-aħħar 10 minuti kwarta li għandna. Diġà tkellem ħafna fid-dettall Roberto fuqhom, issa jiena ħanaqbes fuq argument ieħor illi ħanura nkun ħadd fuqu Erik ten Hag, coach ta' Manchester United, kulħadd qed jgħid tiegħu bħalissa għandux jibqa' għandux jitneħħa. X'inhi l-pożizzjoni tagħkom rigward dan il-coach? Roberto, bħala l-coach residenti. Jiena tiġa tajt l-opinjoni tiegħi dwar dan il-coach. Naħseb li ovvjament l-avventura tiegħu ġew Old Trafford waslet fit-tmiema. Spunt pożittiv għalih li ovvjament rebaħ l-FA Cup allura jekk kien ħuf ħajitlaq billi jkun ħalla trofew, però naħseb li falla li fil-perjodu li għamel imexxi l-Manchester United. Naħseb li falla, ovvjament kien hemm aspettattivi iktar oli għalih. Xtara ħafna players, ovvjament players mhumiex raċanċ kif ngħidu bil-Malti, ma players ta' fama mondjali, però naħseb li lan għalfej kien ġie ingaġġat ma laħux. Ġifieri naħseb li Manchester United ħajerġgħu jkollhom bit l-oħra fil-management, ħajerġgħu jibdew mill-bidu u ovvjament s'issa ħanejdu hekk Ten Hag mod jissemma mal-ebda klabb għall-istaġun li jmiss. Janet, il-vali tagħkom. Hemm min jixtiequ jibqa' u hemm min għadu maħruq għax tlifna l-FA Cup miegħu mhux hekk, jiġifieri. Ara, l-ewwel nett kellhom ħafna injuries United din is-sena, ġifieri nkun daqsxejn neutrali nipprova. Jiena naħseb ukoll li xtaw ċertu players illi r-Real Madrid beħħew għamlhom meta dawn kienu waslu lejn l-aħħar għandek Casemiro. Meta plejer neħu ir-Real lejn li probabbli dan ikun wasal jew ikollhom plejer ieħor minn floku jew inkella dan ikun wasal biex jispiċċa. U nefqu 60 miljun għal kien Varaz. Fimni neħi forsi l-Odegaard u li neħħew kien għadu żgħir. Jiena kelli żewġ eżempji oħra f'rasi għalkemm huma mis-snin 2000 kambja Figo Samuel illi daw. Fimni Figo kien taw ħafna, Figo kien mal-Barcellona qabel allura qasam il-Umar mal-Real illi xi ħaġa mhux daqshekk normali. Però Cambiasso ma nata xi ċans jilgħab mar-Real li ma tantx taħ ċans. Naħseb ilha iktar xtraw ħafna players il-United illi ma tawhomx daqshekk jew stennew iktar minnhom. Però rridu ngħidu kollox ukoll illi ta' ċans bħal Kobe Mainoo pereżempju illi bil-ħażin kollu tiegħu ta' ċans lil ċertu tfal illi marru tajjeb. Għandek il-kwistjoni ta' Rashford illi sinċerament ma nafx qed jagħmel ġotti. Rashford huwa enigma li daf illi jitlaq jiġri u jagħmellek xi gowl belħek u mod ġenerali jkun mitfi fil-ground qasmu taf li qiegħed hemmhekk. Kellhom ħafna issues issa ovvjament il-meħad biddel it-tim kollu. Li qed jiġri wkoll fil-United qed inbidlu anke bħala staff u bħala dirigenti minn fuq illi dak jista' jkun li huma punti pożittivi. Ma nafx hekk se jibqa' Ten Hag jew le, ġifieri dik min qed jgħidlek u min qed jgħidlek. Minnaħa l-oħra Kert, għax ngħidu ħafna negattiv fuq Ten Hag, imma ma rridux ninsew illi introduċa plejer bħal Kobe Mainoo illi da
mhux tal-li kien strumentali f'diversi lob tal-United din is-sena, kalli saħansitra qiegħed fil-lista tal-Ingilterra l-UEFA Euro 24 li bit-tifetti kollha li għandu dar raġel u b'kemm ilu jaqla fuq rasu naħseb xi ħaġa tajba għandu le biex jirnexxielu jintroduċi. L-ikbar problema fil-Manchester United mhux il-coach. L-ikbar problema huma l-President. Meta inti għandek training pitch li qed jissaddaq. Meta inti għandek Old Trafford li qed jereq fil-veru sens tal-kelma bix-xita fil-Titanic fuq l-art. Water fuq Niagara Falls fil-Istens. Coach, meta inti għandek il-players illi they're not happy. They're not happy. Kif jistaw jagħtu 100%. Issa, apparti minn hekk, dirigent wara dirigent tal-futbol bidejja differenti, jixtri players ġodda, 70 miljun Anthony, 70 miljun Casemiro. Jiddispeċini, m'hemmx organizzazzjoni, m'hemm xejn. Tippretendi li ħatirbaħ, tippretendi li jiddispeċini. Naħseb ħaqqu Pasta Rosario Erik ten Hag għax bli kien hemm prova joħloq xi ħaġa. Ħareġ lil Majno, ħareġ il-Guarnacho, ħareġ id-difensur ċentrali lab xi 5 lobiet mill-inqas fuq wara biex bata Onana li bdew jgħidu ħalli mhux keeper tajjeb meta s-sena l-oħra stess magħkom kienu wieħed mill-aħjar goalkeepers fl-Ewropa, mhux fid-dinja, Alla jbierek f'daqqa ma jafx jilgħab futbolla. Ma naħsibx li tiġi mill-coach biss ħanejdu hekk. Il-coach probabbli għandu responsabiltajiet tiegħu, imma naħseb huwa iktar il-vittma tas-sagrifiċċju. Mhuwiex l-aħjar coach fid-dinja ma naħsibx li huwa baħnan laqqas. Coach ħasib onestament jiena l-insegwu ħafna ta' Manchester United. Laqas nafsa naqbad fuq dal-punt għaliex efimni. Dis-sena kellu riżultati li bir-rispett kollu lejn bat ċertu logħbiet kienu letteralment li ma tista' tarhom tant kienu ħżina. Għamel sentejn mal-United rebbaħhom ġil-tazzi, bogħdi da xi ħaġa tajba għandu. Jiena fil-fema tiegħi naħseb li għandu jtir. Xil-pożizzjoni li sostenibli għalkemm anki mhux se nsemmi xejn fil-ċett li għandna aħna bejnietna it-tim tal-Kamra Sportiva li kellna dal-istaġun għandna 4 partitari ta' Manchester United minu favur u minu kontra li jibqa' Ten Hag voldiri diġu still out biss jiena nemmen li naħseb post dan il-coach madux Old Trafford minkejja illi dan rebbahom żewġ tazzi fis-sentej illi għamel. Ma naħsibx imma l-standards li jitolbu l-United naħseb jien fil-bidu l-istaġun. L-standards tal-United mhumiex xi FA Cup u League Cup ta' it-tieni post, it-tielet post niġġiela tal-kampjonat, xi semi-final jew quarter final fil-Champions League. Iwa naqbel miegħek imma fi żmien qed aħna rridu naħsbu wkoll il-kuntest li qed ngħixu fih. Qed ngħixu f'kuntest fi għandna tim illi qiegħed jiddomina. Allura f'dal każ anke t-tazzi minuri jġihom l-importanza tagħhom. Minnkom illi ser jitlaq il-barra jew hemm ħafna nies iridu jitlaq il-barra bit-taqsieq għal coach illi ser jitlaq il-klabb tiegħu bil-kbir, l-applawżi u anke b'xi dema iġġelġel minn ħaddejn il-partitarji ta' Liverpool FC qed nirreferi għal Jurgen Klopp illi però naħseb kienet il-fatt li rebħu il-Karabaw biss dis-sena kienet konsolazzjoni miżera għal tim li kellu l-opportunità li jirbaħ l-4 tazzi. Qed tiġi differenzi pereżempju t-tazza UEFA illi kienu favoritissimi li jieħduha.
iżda li sabu l-Atalanta ma' wiċċhom ibellawlhom ir-restijiet anki ġewwa Anfield. Kienet, kienu avversari diretti tagħhom daw. Ismani, fuq tal-Liverpool hemm ħafna xi tajt. Fl-imbitu tal-istaġun, meta rajt illi daw bidlu l-midfield kollu, kellit mal-partitari tal-Liverpool u kollha jgħidulek l-istess ħaġa smani. Din is-senija tranzizzjoni u naqbel 100% magħhom. Meta l-Liverpool rebħu l-Carabao Cup bit-tfal, biex ngħidu hekk għażlu kull mem u bdew jaraw kbir bħalma dejjem jagħmlu tal-Liverpool fuq ir-rispett jiġifieri u għall-erba' tazzi u kollox għalina u biex taxxaqa ħareġ. Hemm kienu teknikament. Iva, ekku, anki Klopp ħareġ illi ħajitlaq u kulħadd ħaseb illi għax ħajajtek il-partitarju anki l-plejers ħajatu kollox jistax l-aħħar staġun ta' Klopp, allura wieħed stenna l-isma' issa ħaniġġieldu għal kollox biex jitlaq Klopp mod rebbieħ u hekk. Però naħseb illi finalment anki l-midfield ġdid kien kellek Laja kellek l-injuries ukoll. L-Atalanta ma serqu xejn, fl-aħħar mill-aħħar spiċċaw anki rebħu l-Leverkusen daw. Ġifieri taw kliet anki fil-final. Fl-FA Cup inqalaw kif inqalaw mal United u ovvjament il-lig fl-aħħar qishom iżelqu wkoll. Jiena naħseb ismani li xorta li tirbaħ tazza u anki ġejt mal-ewwel 3 postijiet fil-lig. Xorta naħseb illi kien staġun pożittiv. Naħseb illi wieħed tajjeb illi ma jibdix jara daqshekk kbir u tibda taħseb illi ħajkollok kollox għalik jew. Ovvjament issa sena d-dieħla b'coach ġdid. Mhux se tkun faċli. Jista' jkun ukoll illi aħna fl-aħħar mill-aħħar is-City Guardiola jkun l-aħħar staġun tiegħu u l-tluq tiegħu żgur inħossuh. Bidla fil-coach taf tgħinek u rajt għall-bidu speċjalment u anke ġib plejers ġodda, imma da tinbidel is-sistema tidra l-lingwa, tidra l-klabb ġifieri mhux se jkollu biċċa xogħol faċli. Mela, Roberto, bħala coach, kif tara li affettwat id-dressing room l-avviż li Klopp ser jaqaf minn frar, li kien avviż li ħasset il-kulħadd ukoll. Taħseb li affettwathom negattivament? Jiena personalment ma naqbilx ma dak l-approach, ġifieri kieku kont flok Klopp kont nibqa' normali, ovvjament ninforma lill-klabb bil-deċiżjoni, però kont inżomm kollox mistur u fl-aħħar partita mbagħad inħabbar li jew qabel l-aħħar partita inħabbar li kun ħanieqaf. Għax jien nara li l-plejers jitilfu l-motivazzjoni u jitilfu ċertu anke rispett li jkollhom lejn il-manager. Ġifieri jien biex nagħti eżempju meta Lippi kien ħabbar li fl-aħħar tal-istaġun ħajitlaq l-Juventus u bdew indiċeri dwar fejn ħajmur jikkoċċja s-season ta' wara u beda tħirġa l-aħbar li kellu ftehim mal-Inter. Spiċċa li f'Jannar kellu jirriżenja. Jiġifieri jiena anke jien personali ġifieri meta pereżempju kont niddeċiedi li nkun ma' klabb u s-season ta' wara ma nkomplix miegħu, kont ninforma lill-klabb biex ovvjament dawn jibdew jagħmlu homework tagħhom ħalli ma jinqabdux fuq seq waħda, però lill-plejers ma kontx ngħidilhom isma' jiena fl-aħħar tas-season ħandabbar rasi. U naħseb dik ma kienitx mossa ġusta, speċjalment lejn il-plejers tiegħu Klopp. Mela, kumment finali darba minn Kert u Kenneth mela, l-iktar mument li ser tieħdu wara dan l-isbaħ mument tal-Premier League tagħkom ta' dan l-istaġun. Kert. Efemni. Overall,
meta tara players bħal Christie illi s-sena l-oħra ma kienx xin granke l-lum il-ġurnata spiċċa magna fil-midfield. Kluivert illi mar Roma lon law lon lem spiċċa anke skurija gol iktar minn missieru. Semmenju li nġtara minn ġol Championship umana spiċċa wieħed mill-aħjar wingers fit-tim. Naħseb jien kien hemm ħafna pożittivi. Żabbarni li għana ġen nirrepeti. Klabs kbar qed nħarsu liħ, Senesi l-istess, Kerkes l-istess u anki ftit goals il-bot mill-Golden Boot. Ġifieri dan m'qegħdinx nitħattu, kien hemm Wally Watkins, kien hemm Haaland, ma kienx hemm iċ-ċiċri u Karawet. Dominic Solanke li xtajn 19 miljun minn il-Liverpool kulħadd jgħajjarna s-soltu tagħna aħna Little Old Bournemouth imma naħseb sana wara sana dejjem nagħtu risposti li naħseb dejjem jaqgħu taħt fudnej torox. Imma pass naslu wkoll għal. L-importanti li nemmnu fix-xogħol li qed isir. Naħseb direzzjoni tajba li bad, ġifieri naħseb komplessivament kien staġun li kienu ħafna affarijiet sbieħ. Kienet l-isbaħ moment tal-kampjonat tagħkom kif ukoll forsi tina naqgħod news biex nkun nistgħu nagħlqu. Kien hemm ħafna punti pożittivi, Rodri li ġa kellu staġun inkredibbli. Foden u l-plejer tas-sena ġifieri Haaland l-iskurja. Doku Gvardiol kienu żewġ akkwisti li qegħdin ikomplu anke lejn l-aħħar tal-istaġun qed juru li huma plejers ta' kwalità kbira. Jekk se semmi li mument partikolari ma nafx insejjaħlu sabiħ jew ikraħ għax qalbi dak il-ħin waqfet kien ta' Son u mal-Gowler Ortega. Qegħdu 1-0 ma' Tottenham. Għamilna żballa kanġi Son ġie mal-Gowler u għadni ma nistax nifhem s'issa kif Ortega leqgħu. Dak naħseb kien mument ukoll deċiżiv illi hemmhekk komplejna l-aħħar passi biex nirbu l-lig. Rigward il-klabb ta' Malta ġifieri x'qegħdin nippjanaw. Jumejn oħra ġifieri s-sibt li ġej għandna ikla tal-aħħar tal-istaġun ħankunu qegħdin ammont sabiħ ta' nies. Issa konfermati bħala l-ammont li ħankunu għandikla l-imġar. Nagħmluha mhux biss biex niċċelebraw it-tazzi, għas issa forsi kull staġun niċċelebraw tazza jew tnejn jew tlieta. Din huwa sabiħ nibqgħu nagħmlu anke meta ma nirfu xejn għaliex nidħku bejnietna, niddiskutu forsi xi trasferimenti li nixtiequ, aħna għandna ċess bejnietna u l-laqgħa tal-kumitat li mmorru ġifieri ma biex ikunu l-membri kollha anke n-nies li mhux dejjem jiġu mill-lok magħna għal tal-inqas jiġu l-ikla u hekk inkunu nistgħu naraw x'sar minnhom u fil-ħajja tagħhom u rigward il-futbol ukoll. Dak huwa qisu l-avveniment għax imbagħad wara ssir il-laqgħa ġenerali annwali biex anke jiġu konfermati min-nies tal-kumitat anke l-irwoli tagħhom. U nerġa' nippjanaw għas-sena d-dieħla l-avvenimenti li jkollna tul l-istaġun. Tajjeb ħafna, mela grazzi il-Kert u l-Kenneth, grazzi wkoll il-Roberto tal-lejla naqgħod magħna, grazzi wkoll tmur il-sponsors illi huma Beauty Wisdom, il-Katalan, Game Breaker u Your Beauty Essence fassotu ħedġitkom biex tużaw is-servizzi tagħhom għal indiretta ma tkunu qegħdin tgħidu fuq il-kamra sportiva tkompli tikber u żżid ukoll il-livell ta' programmazzjoni illi ikollna minn ħin għal ieħor. Infakkarkom ukoll dan il-programm minn ftit ieħor se jkun qiegħed ukoll fuq il-YouTube channel tagħna daqstant tinsewx tidħlu hemm tafsu subscribe fuq il-paġna tal-kamra sportiva ħalli ma titilfux xejn mill-kontent kollu illi noħortu minn ħin għal ieħor. Infakkarkom ukoll illi botta u l-risposta jirritorna bħallum ġimgħa fl-istess ħin bejn 8
u 9:15 għal dak li ħajkun l-aħħar programm għal dan l-istaġun. Se niddiskutu s-Serje A Volderi Roberto ħakunu nqaf territorju familjari d-darba l-ġimgħa d-dieħla. ħafna xi ngħidu. Eżatt, għalkemm suppost il-YouTubers d-darba, skużawni, ta' Serje A suppost għandhom jidħlu għal dan il-programm fejn konna wkoll xi mistednin minn klabs oħra wkoll, imma minn ġejt tkunu tafu appuntu l-ġimgħa d-dieħla. Sakemm nerġgħu niltaqgħu jiena ma tfadalli xejn xi nżid ħlif ngħidilkom grazzi tal-lejla naqgħodtu magħna. Il-lejl it-tajjeb u ħudu ħsieb Botta u risposta ġim wassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Beauty Wisdom, El Catalan, Game Breaker u Your Beauty Essence.